Take-Two jixtieq jirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Country Terrace, Ultimate, Lourdes Optician, Fior di Vita, OK Home, Cheap Trolley, CMYK. Hello everybody, hello guys, hello. Mort fast, Carlos, man. Hello, għaxina dejjem lest. Unbat il-miliet, għattarani kemm marmajta l-miliet. Il-festi tajba, Aħna din-naħar majna. Aħna din-naħar majna. Din-naħar majna. Intom biltu. Kind of it. Eżatt. Għedinem. Color code. Kem billejtu subajkom intom. Aħna tħallna letteralment ġofija. Ma sabiħa din il-miza, I mean, it's a very nice. Introduċu l-guest li mandom bżon lebda kif kan. Ibda inti għax dejjem. Ludwig, ili nafu, jina nafu propja bħala attur il-Ludwig. U ili nafu minn dukenna 14. Ok, il-lissa, sekk il-kom ta' fuċuċin. Konna sifirna fl-imkien. Wow. Ok. Ludwig kellu xar twila saw. Kien vera jider ikbar minn 14. Takar? Umbat jissuġġara xi ħaġa u waqaft mill Għax int vera tidher żgħir, bro? X'inhi? Tidher żgħir inti. Żgħir mid-daqs imma Le, anke 47, Int 47 għandek tidher żgħir. Flaqas tidher li 47. Jidher żgħir. Well done. Well done, guys, keep it up. Thank you. Inti Carlos il-min għandek idejk, min idi signorina. Ember. Kif inti Ember? Alright. Tleda unek tajba żgur. Yes. Mandi bżon introduzzjoni, Ember. Kuħat jaf minni, Kemm joġobni leħnek. Oh, thank you. Dejjem. Grazzi, One of my thank you. favorite voices, vera. Thank you. Tħobbu il-miliet? Jiena fissata fil-miliet. Ejja, veru. Aħna narmaw, 1 November. Nice. Sto? Imma ma 26 inżarma, jien December unbat. Sasek, ġviri ma li għaddi ċumbum. Ejwa, Għasa New Year's. Ara, li, għaxin ħafna drabi jew insifru, jew konna f'xi attivitajiet wara, taf kif, għana nibda najt istrambat inseba diffiċli biex nżarma. U narmaw kmini, għax għana ħabbu ħafna l-militni li aħna. U f'Diċembru ma tantx ngawduh, ma tantx nkunu d-dar. Nasgur biex Bejja, parties. Imma jkollok jissaħħa wara tkun kil tikla tal-ostra. Jien li kiena li nżarma Christmas Day fil-axija. Vera? Xija, mbagħad. Jaqbad nidu Anki jien, ma tisu għadda lija. Lejna, jien mux jek, jena sa New Year's, un bat la New Year vera, tinneħki kollox. Mel inti tarma tal-miliet. Seġi fir, ma nar. Ma nar. Għajdenna. Jien għandi Christmas tree da. Xorta, kurrema, Għandi Christmas tree ma nżar maħħa għak. Kemm kbira? Daqsik. Daqsik. Mandekx. Pjanta? Le għandi zok, Alright, pjantajt, għax vera sabbi, U tarmali. U not indendella. Mux vera, ta' Le, mux vera. Bis-serjetà, mux għed nitċajt. Jilek neħtok bis-serjetà. Mux tiżjien tal-miliet kif najdu aħna. Bħal dan. Tradizjonali. Ta' tutti gusti, grazzi Orlando. Grazzi Orlando, għax bieċa xolta ġelletti, għajda xiktar ek. Rustiku. Wendy għed tippoza l-kamera. Ħanini. Għed tippoza l-kamera. Tista' tieqaf Wendy ħin. Isma, naddu għas-sigla nibdew nilgħab. Mela, jien qasam il-karti sa tant. Isma, cheers. Guys, cheers. Ngħidu l-verità, l-verità biss. Il-kwieta kollha. Isma, jiena blilma jgħidu bedlak blilma. Ma xorta Alright, tantallaħa. Għod jisraw l-ilma. Il-toast mod simboliku. Da jibda l-imbit. Mela, qabel ma naqtaw s-sigla, guys, jek tidu t-supportjawna u taraw ħafna affarijiet differenti li ma jkunux fuq YouTube u fuq il-pjattaformi l-oħra soċjali, kif kol WhatsApp chat maħna, eccetera, Patreon. Yes, Ember. Ta' Take-Two. Dejjem kontu ta' support, ġifiri nirringrazzjawkom ta' support, sigla. Redni, kamen ta' fasta. My God, ċumbum. Najdlek. Għadna kan spiċajna filmin, Carlos qiegħed daħna. Daħna. Ma ħanamlu appell. Għax l-imbit tal-ħansa vera tajjeb. Ħaniftħu l-patron, nafx il-najt, il-Patreon. Zom, kullħat isasina. Għalix mux għed tamlu Patreon, għalix ma tkomx Patreon, kif ma tkomx Patreon? Mux kullħat jafxinu Patreon. Patreon. Patreon, tista' tidħol u tissapporti x-xogħol ta' Take-Two, nikxfu l-karti. Isek tħalt fil-private club
ta' Take-Two fej kolkom ħafna affarijiet vari, kompetizzjonijiet, WhatsApp chat magħna u mal-club members, il-patruni. Ħafna materjal li forsi ma joħroġ fuq YouTube imma tista' tara fuq Patreon. Kontenut vari. Kontenut ġdid, kontenut ta' Take-Two mhux biss. Tista' terbaħ ħafna u ħafna regali. Ħafna u ħafna għadna li. Tista' terbaħ ftit regali. Regali. Lourdes Opticians, għaraw naqra xo. Nistana ċaġa, Carlos. Għajti trid. In-nis dem kienu li jissapportjawna jtuna l-kwarġ biex nkomplu, ġifiri vera sabiħ li. Vera napprezzaw. Support ta'kom, please, komplu sapportjawna billi siru patruni, ħalli aħna inkun ma ġara xejn. Jien kont sanajt, vera sabiħ li għanna dir relazzjoni one-on-one ma' nis li memx għanna xi stazzjon fin-nofs, li nistaw konna rapport dirett. Fimta, Carlos? Fimta? Itru patruni ħalli tiġu għaw taraw il-podcast per eżempju, ħalli konna komunikazzjoni iktar miftuħa, fimta? Aktar miftuħa kif tajda? Patruni, ħajn fetaħ delwa. Mela, komunikazzjoni aktar miftuħa. Siju. Tajba. Mela, ħatibdi inti Abigail Mallija. All right. Here we go. Mela, edin rolling? Mela, jiena ħanibda mill-ewwel xi ħaġa naf li mhux tema tal-miliet, By the way, għandna xi cards huma tema tal-miliet. Daw kara li tagħmluhom kollha. Imma jien ħanibda b'xi ħaġa naqħod. Yes, Abigail. Għal-miliet. Yes. U ħansaqsi Ludwig. Do you prefer slow and sensual or hot and intense? Hot and intense. Ejwa. Slow and sensual le ġifieri. Xiex? Slow and sensual le. Slow, u koll, imma. Imma kieku jkollok tażel. Ekku. Nasab anka jien, Anka jien. Anki jien, ta' naħseb. Inti, Karl? Jien anka jien. Jien anki jien. Kem naqblu l-erba li Jien hopp il-varjetà, egda, il-lista, diħat sejrek. Wara, għalli ma tismaħħi. Jien ekku provajt, ma għallu tfaħħa fuq is-sajd. Fil-qosor kienet l-ewwel waħda kulħadd hot and steamy. Hot and intense is nice, ma tafi. Inti Carlos. Slow and intense is nice. Mhux hekk. Mhux hekk ġifieri. Skont il-bordat. Skont il-bordat. Anka pereżempju slow and sensual for 1 minute, tajjeb. Mhux hekk. Ma terġa' taqleb. Inti eżattu. Mhux hekk. Għalek, Carlos. Da suq il-karozza kien tħassu għalli ċed titħabbija. Għalli Ludwig, għalli Ludwig il-reaction. Gone in 60 seconds. U karozzi mortu kol. Eżattu, sabiħ li tvarja l-speed u tbiddel il-gear u il-break. Kem dom biex iġiba licenzja, Carlos? 10 minuti. Storja twila. Le, jien biex iġibt il-licenzja. Domt. Ifem daw ħaġa, il-licenzja tija jiena ila ħafna. Allora inti minn daw tal-easy. Jiena kważi. Darba niftakar darba. Kważi ħbat. Anka jiena, darba. U għaddewni. Darba tinsuq. U l-ostra. Jiena totalment differenti minnkom, sewa t-testi, għax jiena minn daw il-stretti kif bħalissa. Mela ma tagħmel. Jiena kelli. Jiena 18, Jiena 33 għandi, ġiviri. Jaħasra, dazzar. Dazzar. Imma son sekonda, ġiviri, naf, ma ta' stretti kif bħalissa. Illum. Sara, naħseb kif suppost. Ġiviri, illum titkun ta' fil-regoli minn qabel, literalment anki l-ħar sa' jgħatu kas. Tmur għall-eżami. Tmur għall-eżami. Imma kħan. Imma li, maħna tmur għall-eżami kien jgħidlek, isma ħajja jistaqsik din kien hemm dak il-ktib. Vera, jew, lej ma konċ. Kien jgħidlek ħajstaqsik din u di, no entry. Giveaway. Tajdilu. Jek jaqliblek il-page. Intu ma kontux suqu fit-triq. Kontu suqu fit-triq. Inti, Carlos. Ejja. Mela, zom. Thank you for the vita. Mela. Issa ħammur fuq Christmas jena, xina libes dal-kappell vera ridikol. Almenu ħani prova nżommu għaxej Christmasi. Ember, New Year's resolution li qatt mirnexxilek iż-żomm. New Year's żgur hija fejn tidħol ikel. Mela, nibdew minn hawn jiena nipprova il-reżoluzzjonijiet ma ħallihomx għall-ewwel tas-sena. Jiena persuna li jekk rid nagħmel reżoluzzjoni, I make sure li nagħmilha meta nkun irrid. Imma tagħmel fil-bidu tal-ġimgħa? Ejja, fil-bidu tal-ġimgħa. Mhux nofs il-ġimgħa. Le, psychologically naħseb tgħinni wkoll il-fatt li isma' nilħaq. Imma pereżempju fejn tidħol dieta pereżempju wikel hija xi ħaġa għax tajla fejn tagħmel mbagħad New Year għalfejn kollok il-miliet.
Kont ikol ħafna l mbagħad niddeċidi ngħid isma'. Istra nibda vera tajjeb imma mbagħad dik hija xi ħaġa li vera nsiba diffiċli. Nistgħilek xi ħaġa ma mbagħad once tiżgarra, tibqa' tiżgarra. Dik li titla. Le, mbagħad nerġa' nipprova. Jiena persuna li dejjem ħanerġa' nipprova ħaġa alright. Imma le xorta jiena. Tiżloq ftit u Jiena lija kan nagħmel riżoluzzjoni fisser tinżomma. It's never gonna work, forget it. Allura, qasad nagħmilha. Illum siet hekk nagħmel riżoluzzjoni tal-New Year ngħid ir-riżoluzzjoni ser tkun li r-riżoluzzjoni li qatt ħanżomma. U kważi qastajt hija riżoluzzjoni. I make sure dak li ħanajt ħanżomma. Wara ta' Christmas. Eżatt. Irrid nagħmel di. Whether I like it or not. Eżatt. Tkun realistika. Le, u inti tista' tgħid isma' li fil-maġġoranza ħaniekol healthy, ma mhux fl-assolut. Le, mhux fl-assolut, imma jiena persuna pereżempju anke fejn jidħol ħelu, jiena ma sax nixxi ħelu d-dar, jiena kien sib kaxxa qabel Nikola, jiena għandi problema kbira. Jien ma nżommx. Jiena m'iniex mhux m'għandix kontroll. Id-dar ma nżommx. Dik il-kontroll tiegħi nnifsi. Jien pereżempju jiena dejjem ikolli d-dar xi ħaġa. Lejn ċikkulata, jien ikolli ċikkulata d-dar. Tista' toħodha. Jiena għandi xi ħaġa tipo mhux superstizzjoni, ma dejjem nieħu tlieta ġifieri, jekk għandi ċikkulata nieħu 3 kaxxi, biscuits, 3 biscuits dejjem. U mbagħad jekk ħatta. 3 kaxxi. 3 kaxxi mhux 3 kaxxi. Mhux superstizzjoni dik fissazzjoni. 3 blokko, 3 blokk. Jisib tajt kaxxa. L-abdomen. Malli. Simta? Imma nixtieq ħaġa, kon erektib Atomic Habits. Fuq kif trabbi l-abitudni vera tajba. Habits tajbin, U xi ħaġa li għajdlek li vera laqtitni hu li ma tħares mela ma tajtx I'm on a diet, tajt I'm a healthy person. Allura meta tiġi għall-għażla ta' għandi ċikkulata qudiemi ngħid I'm a healthy person. Mela what would I do? Għax jekk ngħid I'm on a diet iktar ħankun frustrata nkun Nikola. Imma if it's positive u tajt I'm a healthy person. Hija l-perċezzjoni. Li tibni image tiegħek innifsek li inti jew healthy jew u di taħdem fuq ħafna affarijiet, pereżempju anke f'relazzjoni, I'm a loving partner. So meta niġi biex nibat messaġġ jew nkellem il-partner, kif se nkellmu? Tibatu from that standpoint. From the standpoint of I'm a loving partner. Mhux eħsib huwa mela ħankellmu tajjeb. Mela jien I'm a loving partner, mela ħankellmu hekk. Carlos, di li dejjem tħalli l-mobile mixaw. Missom jistħu jċemplu. Di li dejjem tħalli l-mobile mixaw. It-tifla ċempelli. Mhux debono kuljum. Imissa Ember, sa' tanza kam tażel il-karta Ember, infakkarkom li fi frar 22, 23, 24, 21, 22, 23, uħet minn dawk, l-stand-up comedy 21, 22, 23, li stand-up comedy ta' Matthew Sansultana, The Sansultana Show, biljetti minn ticketmonti.com. Nihdu għost ħafna, gdbu, nihdu għost ħafna. Funny, Matthew, crazy. Yes. U jek tidu da l-karti għal xi party, ibatunna, it's really fun. Għajdinna, Ember. Jena zilt mistoqsija di. Naraw naqra. Mela. Ħansa si għal-Ludvik. X'tamel? Jekk li mallem jitolbok tagħmel xi ħaġa kontra l-valuri tiegħek. I love it. Nice question. Jena ħanejdlu. Jena ħanejdlu. Jena ħobni u bodni. Vera, ma ngħidx li għandi problema. Imma taf tkun problema ma ħaddieħor. Għax ikun hemm mbagħad min meta jarak kemm antipatku kemm hu kiesaħ kemm hu dak kemm għandu jien kelma ħanajdilek. Jiġifieri Jekk iddejqek. Jekk ħaddejjaqni u speċjalment jekk ħatmur kontra dak li nemmen dak jew ngħidlu ssib il-ħadd ieħor jekk ħajbqa' jippressani. Ġifieri ma triċe biex ngħidlu isma' titlaq. I'm out. Ma tagħmilix, no way. No way. M'għandekx chance. Nice. Le. Tokrok. Jiena wkoll Ma tita' għannejk. Ejja. Jekk inti Kemm jibsa d-domanda. Skont x'inhi wkoll. Għax jista' jkun, mela jiena persuna bħal Ludwig naqbel 100%, jiena l-prinċipji tiegħi, il-valuri tiegħi huma sodi, naf x'irrid, naf x'inhuma twemmin tiegħi, ġifieri ħansiba daqsxejn diffiċli. Però skont x'jitlobni nagħmel.
Għax se jkun dak li nemmen fih jiena u l-valur tiegħi. Per eżempju. Jien naf pereżempju ma nafx. Ejja ngħidu Xi pereżempju. ħaġa li forsi u tiġi li għandu raġun. Jiena eżatt, għax mis se jkun il-valuri tagħna mhux l-istess. Ma values, Per eżempju, values. jiena Values are ġrat. values. Mhux hekk values are values. Jien ġrat li konna naħdem għal xi ħadd u qalli titkellimx fuq għadi għal ħalqek. Fimni? Ġevejt telefonata minn ta' fuq, jekk ħadd titkellem fuq ħadd tiġi fil-problemi. Ibsa kienet imma. Kristi għandi problemi. Imma ma laqx ħalqek, ġifieri. Ma laqx ħalqek. Le anki jien 100% imma jista' jkun ma nafx ikun hemm ċertu instances illi Darba kontella, Jaf jina darba imbaxxi kontellajt thumbnail partikolari, kien moment vera hot, għana kon nemmen ħafna fija dil-ħagġa, kontet namel proġett ma entita partikolari, u għalli Karl, għalli neħħija dik, għalli xinkella ħajkollu ma nkunux stantik il-xol. Tlu fakit, t-tinix il-xol, bro. Jen nemminom dal-affarijiet, fuq dal-livell ossa. u l-lum naħseb il-ħajja li qed ngħixu. Falek, ġifiri. Tant- You don't fuck around. Tant lifna valuri li naħseb iktar. U dik, eżatt, eżatt. You stand tipo ma dak li temmen fiħu hekk. Isek I you would stand go out. silent. Mhux kulħadd li mhux ma jfissirx li m'għandhomx taħat Li ma tajċ. Yes. Isna namlu dak xini xini? I would go silent fis-sens. Go silent ġifieri. Li ta' Sissa għal xi ħaġa interessanti. Ta' laqħalqek fuq Facebook. Mhux eħe, Jekk jgħidulek neħi l-post. neħħi l-post le. Għax per eżempju jiena ma taqlu ħalqek. Imma Kienet relatata ma' John Paul Sofija. biex hekk. Eżatt, Le, eżatt. jekk hija xi ħaġa li temmen fiha. Affarijiet hekk qed ngħidu. U għax ħanajdek Qed mal-valuri Jena jitlu kienet relatata fuq xi ħaġa l-konsekwenzi. oħra, mhux Jiġifieri ġampol, ma din. xi ħaġa vera heavy oħra. Mal-valuri jitlu l-konsekwenzi. L-istess, Jiġifieri no din way. għandek il-konsekwenzi. Ġifieri huwa jew ħadd titkeċċa, jew ħajaraw bħala you're going to stand out for all the wrong reasons fuq il-post tax-xogħol. Ġifieri jiena nemmelek inti l-valur tant temmen fih u temmen il-konsegwenzi għalik huma you're fine with them. Inti tajjeb, you're okay. Taf kif? Jien naħseb għandek tmur għaliha. Jvrek inti fil-kas tiegħek pereżempju, titfuq John Paul Sofija u m'għandekx problema bli għajdu n-nies. Kont se ngħid, mhux hekk biss imma. li temmen fiha, Eżatt, għax kemm temmen fiha. Mela ħan saqsi mistoqsijena lil kulħadd fuq din l-istess, right? U għandu Għax kumment, jiena personalment inħoss, ejja nitkellem fuqi. Li qed f'sitwazzjoni fejn nista' nagħmilha. Għax jien għandna l-kumpanija tagħna, għandi x-xogħol tiegħi u x-xogħol tiegħi, kulħadd jaf ix-xogħol x'inhu. So I can play. Imma tkun per eżempju impjegat ġo kumpanija, naf ġo bank, jew għandna departiment, whatever, ġo ħanut. It's a bit harder. Xux konċi kollu tvrek għandek ċertu dejn, għandek familja. Eżatt, Dak li ħat eżatt, għamel. ġifieri- Ma tistax tiġġudika. Però mbagħad il-valur huwa l-valur. Pero Hemm dik being imbagħad. silent can Eżatt. help as well. Fatt, illi kien hemm pereżempju mument f'ħajti jien. Fejn jiena jekk nemmen f'xi ħaġa ħaniġġielet fis-sens ħanikteb fuqha u dan u seba' u dan. Però darba minnhom il-mara bdiet tikbri għax issa ġibtni fiha għandi. U kienet jien qatt ma bikkejt għal-mara, fis-sens asnajjat magħha meta nargumenta. Imma l-mara rajta tikbri u qalt li inti m'għadekx waħdek. Issa u jien u dawn it-tnejn. Yes, dika ħaġa oħra, dika d-dimensjoni oħra. 100%. Daqqa waħda tajti l-list, Fimni, ġifieri inti Ludwig m'għandekx. Eżatt. Ludwig għax inti Ludwig. Eżatt. Fimni, vera Ludwig imma Hemm konsegwenzi. Kif bdejt titkellem so. Għalek titkun ok bil-konsegwenzi li ġibni għaw il-valur. Imma il-valur mux importanti. Imma tifem. Ħan argumenta ħil. Fej jista' jwaslek. Ħan argumenta ħilek dik sewa. Mux għat najt li għandi raġun. Imma. Rasi, jien Imma speċ ta' it-tfal mux juhdu eżempju mill-fat li inti you stand up for your principles. True. Skonċ ikun. Skonċ ikunu. Skonċ ikunu. Konċenuma. Per eżempju, ħana għaliban kontroversjali. Per eżempju, jġili per eżempju n-nis vera kif tajt, jikritikaw il-politiċi, għax. Tittieħed deċiżjoni li l-politiċi l-oħra tal-partit ma jkunux jaqblu magħha, ma javvataw favorija xortax l-kap għalhekk mela aħna kollha mal-kap.
U tiġri ħafna, ġifieri kemm fuq naħa u kemm fuq. Le, mhux hekk, mhux hekk. Kemm fuq kwestjonijiet etiċi bħal divorzju u civil union jidhirli. Tiġri ħafna, tiġri ħafna fuq ħafna affarijiet. Ta' Ġan Paul Sorija. Issa dik imma. Żballi Jiena żball tiegħi. Le, stenna, Ma żomm, ħanitfa domanda. Żomm, Ħanitfa domanda. Mbagħad tgħidli fuq xi Tittajni. Id-domanda hi jiena bħala politiku. Wendy tittoħroġ. Ġajna Madon fi Wendy. Kull meta nibdew podcast di tibda. Tibda l-banda, mbagħad tittoħroġ. Sorry. Mela, jien bħala politiku għandi nżomma l-linja tal-partit, jew għandi nopponi il-partit speċta, għax najt aħjarna laqħalqi u niprofa niġġielet il-ħaġa minn ġewwa milli niftaħħalqi u ndajje fil-partit. Skont x'inhu l-prinċipju tiegħek? X'inhu l-iktar importanti il-prinċipju tiegħek? Il-prinċipju jew il-partit? Il-prinċipju li nemmen fih jiena jew il-partit? Għax qed nieħdu l-aspett ta' politika. Hija xi ħaġa jkun anything else, jkun jiena bħala l-lema, x'inhu l-prinċipju tiegħi? Il-studenti jew l-edukazzjoni per se. Ġifieri naħseb il-persuna. U xkont se tajt fuq divorzju? Divorzju, pereżempju, di semmejna divorzju. Pereżempju, dak kien żball. Ftakara lui. Pereżempju, fakkartni fiha. Jiena niftakara u niftakru jgħidli. Żball. Imma f'liema sens. Personali tiegħek żball jew bħala Żball personali tiegħi. Okej, għajdilna. Illi jiena kont kontra d-divorzju. Fis-sens. Uħriġtajt li kontra. Iva. Kelli perception li marret naqra żmerġ. Most of the time ma nkunx. Spjegali. Most of the time ma nkunx żbaljat fuq dak li ngħid, imma di żgarratli. Fimtek, Fis-sens illi jiena ħsibt illi ġejjin rebus. Ok, bid-divorzju. Bid-divorzju. All right. Knowing aħna anka kelli il-perċezzjoni ħażina ta' x'poplu aħna naqdu ma' xi ħaġa. Qed nifmek. Però strina naħseb jiena fejn tidħol il-familja u fejn jidħlu daw l-affarijiet aħna we're still quite strong. Yes. Family is still strong. Jiena pereżempju kien nitkellem ma' ħbib tiegħi ġifieri barra minn Malta. Jgħidu li Lud, if we don't know you, I mean, you come across as a weird person. Per eżempju, għax inċempel tliet darbit l-ommi. Tifhimni, jew illi ħanaddi għandu il-mamax preparatinna li kell jew il-mama ġiet għandi d-dar ma. Imma ma naħseb li ma mhuwiex kemm aħna close. No. U tinsiex li aħna anke aħna ġeografikament close. Allura dik Maltin nibqgħu dejjem mal-familja. Dejjem flimkien. U għalhekk il-familja ta' b'saħħitha u Malta. Għax aħna dejjem hekk. U hemmhekk dak kien u dik naħseb li waħda mill-affarijiet vera sbieħ. Jarrali. I'm really glad. Fimtek. Istja tal-ġen, bro. Jahu gost nisma titkellem. This is interesting podcast. Bdejna mal-ewwel ostrek. Ħan ibbilanċjaw naqra. Ħanerġgħu morru ho. Ho. Mela soħra ġelbas il-kappell. Lil min tixtieq issi. Il-min ħatajt. Il-ember għalija. Inti ma Abigail, Madonna, stop trying to control everything. Abigail, inti. That's it. Yes, proset. Lilek, tafal xiex, għax inti titlaq ġejja, titlaq. Lil min tixtieq issib taħt is-siġra tal-miliet u għaliex. Nice one. Jien ħansib dak li nsib taħt is-siġra tal-miliet. Xi għandha f'relazzjoni long distance u se jiġi għall-miliet. Ma jintefalik taħt is-siġra biex jiltaqa' l-ewwel darba mal-familja, ġifri ma setax jiltaqa' mal-familja f'mument Il-lallu perfett mela. Nice. Wara xahar u nofs ma narawx il-xulxin. Kemm? Xahar u nofs. Jibsa. Ħana mal waħda serja. X'inhi l-iktar battalja emozjonali li kellek u għajjietek? Il-lostra, heavy. Jiena naħseb illi kienet il-coming out tiegħi. Ija. Ara, mela, ħanibdew minn hawn. Jiena ma kelli support kbir mill-familjari, naħseb I was very lucky li it was easy to a certain extent, ma jfissirx illi ma kellix. Kemm kellek żmien? Jiena kont kbira, ta' kelli 26. Kien il-lucky birthday tiegħi, niftakar.
Kien perjodu l-birthday tiegħi. Għax int tibdjaddu, jiena persuna minix emozzjona ruħi ħafna, min jaf li jiena biex nesprimi ruħi hekk hija vera diffiċli. Allura meta tbad tħoss ċertu affarijiet illi qabel ma tkunx ħassejthom, badajt imma I'm on the right track jew F'liema sens affarijiet qabel. li jien qatt ma ħassejt eżempju kif inħobb mara. Kont ngħid imma jiena istra x'qed inħoss jew kif ħan nispjegaw kif Ġifieri inti sensazzjonijiet ħassejthom tard. mhux ħassejthom tard naħseb qatt m'għandu ngħid qabel. You never dealt with it. Jista' jkun. Le ma qatt ma ddit li minn moħħi. Estra, right. Allura jisu meta mbagħad tissib il-persuna the right person, tibda tmur luri jisu ħafna flashbacks, bħajt mela għalhekk, jew għalhekk kont inħossek, jew għalhekk meta kont. Allura u terġa' kont kbira, il-fatt li kont kbira stajt nevalwa u naħseb dik iktar enitni ta' ma naħseb kienet ukoll kien hemm sens ta' biża x'kont I knew what to expect. So dak il-perjodu sakemm actually għad Kont taf il-konsegwenzi speċ. kont naf se jiġri, step by step. Isu mbagħad waqaft I was able to deal with it meta isma' jiena ma sax ninbidel. Jiena This is who I am. U straħt meta jiena għat il-ġenituri tiegħi. Estra. Emotionally. X'beżlak. Rejection u issa I knew li l-ġenituri tiegħi jiena tant għandi relazzjoni tajba mal-ġenituri tiegħi, tant jiena open mal-ġenituri tiegħi li I knew li I was never going to be rejected, never. Imma xort hemm dik il-biża. Dik l-step. Xorta jkun hemm dik il-biża. Irrazzjonali tkun il-biża. ħajrawni differenti, naf sħab, imma I was very lucky li nista' madwar, imma nas dak kien l-iktar punt emozjonali f'ħajti li kelli biża straordinarja. Kienet kbira. Li mbagħad meta tgħaddi minna tajt ma kellix għalfejn. Eżatt, hekk qed ngħid. Imma tinsix li inti ħatmur kontra n-norma. Imma eżatt. Ifhem faċli tgħidek ma tkunx fuqek, ma tkun fuqek imma ġa Taf kif imma imbagħad once li ħaddak l-istep kien striħajt. Ħassejt li nista' ngħix ħajti. Jiena qatt ma rid ngħix f'gidba jew bil-moħħbi. Dik kienet kidni. Plus inti you're not all over the place. Le. Ġifieri waħda mill-ħbib. Ekku. Ftit illi ġifieri la tikun medja la ħafna. Flas li jiena persuna riservata ħafna fir-relazzjoni tiegħi. Solid. Dejjem hekk ngħid li Jiena nipprova u kemm iżda jkun nipprova nżomm ir-relazzjoni tiegħi riservata. Mhux għar-raġuni li nistħi, għax jiena tant ħajti fil-pubbliku. L-iktar ħaġa speċjali li għandi huwa li il-familja tiegħi u l-affarijiet f'inanki on social media. Jiena per esempio ċittifel ma jidirx. Jiena fuq ir-relazzjoni tiegħi ma' Olli ma nitkellimx, mhux għax m'għandi naħbi jew hekk, imma hemm xi ħaġa Tizomma prezzjuża. Nixtieq inżomma lija. Tiegħek. Plas li jiena t-tifel ma naħsibx li jitsfer Naqbel. illi għandi nuru issa min jagħmilha well and good li jagħmilha, jekk joħoss li għandu jagħmilha x'huma jafu x'inhu tajba tfal tagħhom. Jiena t-tifel tiegħi u t-tifel tagħna bilna fuqha. Naħseb it's not fair li nesponi ħal xi ħaġa li għadu mhux lesta liha. Naqbel. Għax imbagħad he might look back and say Lejna, Anki xnajt. Jiena anki kif nitkellem, jiena llum il-ġurnata kif qal Ludwig l-ewwel. Tkun ta' eżempju. Jiena kemm mur fuq podcast pereżempju, nevalwa kull ħaġa li ngħid għax jiena ngħid meta t-tifel ikollu 18-il sena u jara dal-podcast, ikun proud b'dak li għadd. Ikun affettwa lilu b'tali mod. So jien nipprova kull ħaġa li ngħid u nagħmel nar kif ħadd affettwa lilu relazzjoni tiegħi. So nice. Mhux faċli, eh? Le, mhux faċli. Ġieli tiżvija. Mhux faċli u tiġi interpretat ħażin. Imma nipprova noqgħod attenta ħafna. Imma li ta' valuri dak li għandek iktar prezzjuż vera lezzjoni importanti. Jiena l-esperjenza tiegħi d-dinja nbidlet ħafna jien meta kelli t-tifla. Illum it-tifla tiegħi għandha 22, ma nafx qatta fuq it-tifla tiegħi. Twal minnu. Ejja, it-tifla tiegħi qed ngħid it-tifla tiegħi xej, solid woman. Awesome freaking woman. Fissata fuq. Għajna ħobb infissat fuqha. U jimpalek, kont nuri qatt jekk tħares il-Facebook tiegħi through the past 22 years mhux ħatar ritratt tat-tifla. Però ġieli kienet situazzjoni jew kien kun mistieden fuq programm u jġibu hemm. Kien hemm daqsxejn ta' exposure, but as much as Kemm stajt. Kemm stajt, eżatt. U ma mbagħad li qatt ħaġa vera interessanti, għax li qatt noqgħod attenta kull ħaġa li ngħid. U jiena vera kont bħala, jien kont noqgħod attent ħafna ngħid. Irid noqgħod attent kif nitkellem għax xi darba dit-tifla. Ħa tisma'. Tara. Però mbagħad di esperjenza tiegħi.
Jiena fortunat ħafna xit-tifla u jiena buddies. Abigail taf. Jiena t-tifla nkellima, ġifieri nkellima isni qed inkellem, ġifieri my best friend. Fimt anke kollha problem bil-boy. Wisq. Propjament. Propjament. U tantu ma' friends, jien ngħidulhom guys, boundaries. Ngħidulhom boundaries, jien ngħidulhom boundaries, ma dawn m'għandhom Open ħafna, open. Which is beautiful as well. Le, it is very beautiful. Immissa nista' meta kienet żgħira, le. Għax meta kienet żgħira kont nibża li taffettwaw li traumatizza. Issa llum naf li she's solid, so okay. Anke ma tfajlit meta kienet żgħira ma kontx norija li kelli dik it-tfajli u dik it-tfajl. Xejn, ma kellix idea. She's a friend, mbagħad kellha 21. So they're not friends. Imma waslet għalija. Le, waslet għalija. Imma li qed ngħidlek illi mbagħad innutajt ħaġa, iż-żminijiet tant inbidlu illi kif nitkellem illum qudiem kamera, l-affarijiet li ngħid pereżempju fuq dal-podcast qatt ma kont noħlom ngħidhom 15 years ago għax id-dinja ma kienx lesta li għat-tifla ma. So, yeah, I think it's a matter of... Imma t-tifla għanda 20, you know what an adult is. As she progresses and as the relation progresses, ma tara xi ġri. Ekku, per eżempju, jiena għalissa per eżempju, għall-argument li wiċċ it-tifel ma jidirx, forsi it-tifel jkollu 5 snin jgħidli. Per eżempju, jgħidli, ejja nieħdu ritrat ma u tella jista' jkun ma jgħidilix. Imma jiena nimxi mat-tifel għax din mhix di ħajtu. Fimtek. U l-karriera tiegħi huma totalment differenti minn xulxin. Ġifieri jiena li ntella fuq il-midja soċjali mhux biex ingawdi jiena, ma biex naqsmu ma' min isegwi l-karriera tiegħi. Darba kelli kienna darba, sena l-oħra kienna u l-Pride, sena l-oħra. Pride. Wieħed mill-isba' moment li kelli jiena dal-istija Pride. Apparti ħafna rehearsals u skummidi dik kelli diskursata ma' Ember. Fuq il-Pride. Okay. Kont pregnant dak iż-żmien. Fuq il-Pride ħanitkellmu. Le. Biex tara li jinna mira fija illi ċertu li anka jien fil-fatt għattela asma għattela ġifiri aħna l-etrosessuali ħanibdew namlu 5 ijiem, 6 ijiem holidays u hekk. Għalt li jiena Lud għalt li qiegħda hawn mhux għal daw għal konserts u għal kummedji għalt li jien qiegħda għal liġijiet. So that goes much more in depth and beyond u bdejna nitkellmu fuq certain discriminations dak iż-żmien li anka kellha waqt il-pregnancy su karti u mhux karti. There are still things. U x'inqalt li certain things. Jaqsaddew li rasi. Qegħdin 2024 meta pajjiżna huwa veru. Ġifieri nidru ma tirrealizzax x'anka nġili ffaċċajta. Taba titkellem ma' xi ħadd tajt vera bis-seta. Nixtieq nargumentalek waħda, u mbagħad nitfax ħaġa forsi fuq il-mejda. Le, jien naħseb ċelebrazzjoni hija wkoll importanti. Anka f'minority groups, ġifieri li jien noħroġ nagħmel konċerti u niċċelebra dak li jiena. Anka jekk jiena nista' jekk jien nista' niċċelebra li. Imma jien naħseb ħanek. Għal sitt xhur hekk ħana. Imma jiena naħseb, nista' xi ħaġa. Għamel punt. Għamel punt. Għamlu. Jiena l-unika ħaġa li jekk naqa' li nixtieq nara fil-ġejjieni u li issa avoli għadna lura, ma f'dal pajjiż pereżempju ħossni morna mhux ħażin il qudiem li ma nibqgħux nagħmlu labels għax li qed inħossu. Li biex noħdu drittijiet sirna ngħidu mela jien hekk u inti hekk u jien nixtieq li la jinteressani, mhux ma jinteressanix, niċċelebra lilek in your whole. You know what I mean? Rather milli isma' li jiena hekk u jien ma dal-grupp u inti ma dik istra nixtieq li dik tinbidel issa. Li nħobbu kollha xulxin u naċċettaw kollha xulxin. Irridu nitfgħu kulħadd kaxxa differenti. Dik istra. U jekk ma tidentifikax ruħek ġo kaxxa. Ġo kaxxa. Mela hemmhekk hemm panic mode. Dik. Kemm min-naħa tal-persuna u kemm min-naħa ta' minn barra. Dik. Jiena naħseb wkoll, naħseb illum il-ġurnata, pereżempju ħanet l-eżempju, ma noqgħodx ngħid illi omosessuali. Eżatt. Jiena persuna. Eżatt. Inti ma tgħidlix li int persuna. Eżatt. So taf kif m'għandniex għalfejn nagħmluha,
Issa nifhem illi hawn min, għax hawn li ċertu labels illi naħseb huma bżonn illi iħossu l-bżonn li għandhom ikunu. Raġunijiet illi forsi label, qasirt nsejħilha label, ta' qasi label, il-mod kif tiddeskrivi ruħek huwa you feel safer. U you feel safer. Ġvina, s-sorsertina qasna tijom tort il-min ikun. Le, laqasjen. Il-problema i illi meta nħodu għatu di extreme. Ġviri, when nirreferi għalik, flok nirreferi għalik bismek per eżempju, rrit najt u dak għaw li ħossu per eżempju li ħossu non-binary. Malfej, no, don't go there. Għandu isem, dawk il-persuni għandhom isem. U le, anka l-aggressivita, ġifri li tajd li. Jekk jim bil-fors taj li prezentatriċi, tiġi taj, tipo, relax, guys, but I understand that there's kultant kulem krizi. Ġifiri. Ġifiri kultant inti taddi minn krizi, sa' kam issib li l-ek nifsek taddi minn ħesil. Eżatt. U meta fl-axar. L-istess il-soċieta. Per eżempju, ssib li jena tħossok safe li inti tajt jena non-binary, isek issib a safe space. Allora, you might defend it aggressively. Imma, nistaj xi ħaġa żgħira. We go back to this thing tal-pride, per eżempju, ma mhux biss tal-pride, għax ovvjament pride is one thing. U mbagħad hemm l-oħra per eżempju li qalet Abigail the way we look at women. U l-lum tittoqgħod attent kif tajt għax preżentatriċi jew attriċi lejn atturi jew direttriċi. Imma dik ħanajdlek, mela aħna għamilna storja twila. Nitkellmu at least 2000 sena mindu kien hemm l-Imperu Ruman u bad daħal il-Kristjaneżmu. Li aħna oppressajna ħafna il-mara bħala soċjetà. U oppressajna wkoll joħbejna l-omosessualità. Li ħaġa naturalissima. Okay? F'kull naturalissima l-omosessualità mhux li toppressa biex naturalissima l-omosessualità. Biex tiftija. Ma jmurx ikun hemm. Jekk xi ħadd hemmhekk fehma kif tarax iktar dal-podcast, bro, muru ma tagħmel labakus għax all right, ovvja, vera. Intom fimtuni, guys. Allora xe tiġri? U dik dejjem tiġri, inti meta għamilt ħafna żmien topprimi jew toħnoq xi ħaġa. U mbagħad xa jiġri, meta mbagħad tibda ħirġa, ħadd mur the other way. Bħal meta għandek tazza tagħmilha waħdek. U lil ma jagħmilek l-ma jagħmilek kemm jiġi normali. Imma nista' nispiċċa l-punt. Guys, għandna nitalmu. Nista' nispiċċa l-punt. Inti Abigail post ignorant ħa nispiċċa l-punt. Li jiena għamilt ħafna terapija sewa, imma xorta nħossi li ma naf xejn. Imma jien nibża li daw il-labels, per eżempju non-binary, jew per eżempju heterosexual, jew per eżempju kultant li tuk it is risky li label it-tik safety. Fimni? Imma jien naħseb li dika sakemm naċċettawha. Għalissa we're trying to find ħanispjega. Parameters. Inti meta jkollok fl-adolescenza, insomma, sal-40s għax jiena nisa llum hemm qalba. Jien naħseb irdu naċċettaw li we are very complex. Yes, we do. And we do accept put ourselves in a box. It-tolleranza. U li nbidlu l-ħin kollu, għax inti jien nibża li kultant, jekk jien ngħid jiena eterosessuali. Neħel magħha u jekk is-sena d-dieħla iddeċidejt li isma' le jiena ma imma pers nintrabat ma dik il... L-emmek sejri. U jekk, stenna, illum aċċettata ħafna iktar. Le, ma per eżempju, jekk jien dik il-kelma qed tini l-identità tiegħi, ħatkun ħafna aktar diffiċli li ninqala minna. Għalhekk nixtieq li ngħixu f'soċjetà. Fejn hemm l-ebda kelma. Ideal world. U li jiena imma żgħar illum hemm omosessuali, hemm heterosessuali, inti persuna. Imma dak huwa l-ideali dejjem. Dak huwa l-ideali. Imma le, jien naħseb iktar ma jgħaddi żmien. Iktar għandna bżonn li nagħmlu kaxxi. Mux qed ngħid li huwa l-ideali, le. Jien mhux qed ngħid li huwa l-ideali, jiena naħseb bħalek li bniedem huwa kumpless, jien naħseb il-ħajja tant saret maġla, tant l-affarijiet qed jinbidlu ħafna, tant sirna kollox iridu faċli li l-fatt li għandek kaxxi mhux qed ngħid it-tajjeb jew il-ħażin. Hemm sens ta' struttura. Jiena li jiena m'għandix problema li inti tgħidli jiena ma nifhimx min jgħid illi iħobb iġissessi, joħossu
jiena m'għandix problema Le, li inti mhux tajt. hekk Le, le, ngħid. le, Le. le. Ma nismaw, le. Imma hija tolleranza. Mela. Jekk jiena Eżatt. nħossni komda f'din il-kaxxa. Tiġġudikanix. Ħallini. Jiena nifhem illi ma taqbilx bir-relazzjoni tiegħi. 100%. Jiena nifhem illi inti ma. Imma. Fjajna, guys. Eżatt, improvjajna. Għax aħna għandna ħafna żmien ta' intolleranza assoluta, guys, issa qed nitkellmu. Issa. U jien mhux qed ngħid fuq kif jien inħars lejn ħaddieħor, jien qed ngħid fuq kif jien inħars lejn nnifsi. Iġifieri, ħaddieħor m'għandu l-ebda ħaddieħor m'għandu l-ebda dritt jiġġudika jekk jien irid ngħid li jiena square triangle jien ngħid li rrid. U jien nittollera lil kulħadd. Imma. Għax it-tifla tgħidli, you cannot talk. Għax jiena dittat. Okay, guys, salbuni. Jiena fi-1972 twilit. Allora jiena fi-1972. Xwejja. Allora. Ġenerazzjoni oħra. All these permutations on sexuality I haven't. I don't know. Allora toqgħod attent kif nitkellem. Naf illi m'għandix ħesil ma' xejn, imma ma nafx kif niklassifika. Qed tifhem li ma nafx kif niklassifika. Jiena lejbil li inti tagħti lilek innifsek li kikun ħajjar in-nies. Per eżempju, bħal da semmi Għax torbot lilek innifsek. Jien ma ngħidx jiena mara full stop. Hija awtomatika, naħseb il-mod kif jirraġuna l-moħħ. Jien m'iniex ċerta. Jiena vera. Jien vera libera. Żgur. Jien ma ngħidx jiena mara lura nagħmel hekk u hekk. Imma naħseb overall naħseb biex inti to fit in society. To fit in, I don't care about in this society. X'inhi? Kull soċjetà. Brené Brown is really good on this. She says, being loved is not fitting in. Oh le, 100%. Jiena naqbel il-persuna għandha titinħab kif inti. Taħseb imma m'għandekx għaliex tagħmel effort, pereżempju f'dis soċjetà aħna. Per eżempju, persuna omosessuali. La xej, isma' jien. Illum le. Biex tkun parti. Aċċettat. Skont l-imkomunità. U skont ma marrux l-estremizmu. Għax l-estremizmu. Ovvja li hemm ta' twerwi. Eżgur. Jiena per eżempju nħossni grata ħafna. U magicians imbidlu n-nies u. Mhux hekk, le. Taffej marda. Ma marrux hemm. Imma ma tistax inti ma tistax. Ma tistax inti f'popolazzjoni li sa kważi tqarreb lej il-miljun. Ċifiri taqbad dak il-fraction, għax inti dak il-fraction dejjem ħajkollu. Idealment, kif qed tajt inti. Nisma' ara l-Amerika, ara l-Amerika. Mela. Xiex l-Amerika? L-Amerika bħalissa qegħdin sejrin in-naħa l-oħra. Ejja, mhux hekk iżgur, mela. Imma f'kollox. Irridu ngħaddu għall-mistoqsija li mara tal-bisa. Dan ibqa' hemm. Ir-Russja ir-Russja ta' dik il-mara li marru l-pulizija ġewwa. Maċċettaw xejn. Hemm ħafna. L-Amerika u sparawla. Le ma nafix di. X'kienet di? Kien hemm każ jiġifieri ta' pulizija dawn marru dawn suspettaw xi ħaġa. Ġifieri di. Allura biex tolli idea, di bdiet tolli idea, di marret biex tmiss it-kella taġen jew xi pen, whatever. U sparaw. Alla jbirek ħasbu li għandha arma u sparaw laqatlu. Razzizmu. Isma' ir-razzizmu l-Amerika, ir-razzizmu l-Amerika reġa'. Ir-razzizmu mal-Amerika. L-Amerika is a whole different story. I mean, aħna qas nibdew fuq ir-razzizmu, razzizmu. L-Amerika naħseb minix ċert imma minn għalija l-Amerika hija storikament l-aħħar pajjiż fej ir-razzizmu kien prevalenti ħafna, għax ir-razzizmu kien dejjem, imma l-Amerika huwa partikolari. Kalma naqra Carlos, Kien ikkalma. Kien missa jisu reġaw flerja. Mistoqsija tiegħek kemm ħarġet affarijiet. This was an awesome conversation, guys. Vera tnieħu gost. Carlos, għamel il-mistoqsija, u mbagħad ħanaqtaw il-bejk u mhux se nwiġbu għalih. Mela alright. Għalmini. Mela guys, tidwa Christmas jew tidwa vera deep u heavy. Li trid. Waħda Christmas. Għaxina, ħana ġewni kollha. Mela smani. Your all-time favorite Christmas memory. Sabiħa. Il-minħan saqsija di. Kulħadd. Mela, ħanamlulkom kafe bil-magna tal-Ultimate. See you soon.
Tobba tal-għajnejn kuljum. Għal appuntament ċempel il-Lourdes Opticians ta' Nasher Road, San Juan. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. Onlineintimates.com. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. OK Home, Panther Road Lija, okhome.com.mt. Ma waqafniex ngħidu. What an awesome podcast! Mela ħanajdu l-memorji sbiħtana tal-miliet imma nixtieq ukoll nirringrazzja lil Ultimate tal-kafe. Thank you very much. Enjoy. Thank you very much. Very good. Mill-Magna. Ma nixrobx kafe. La ma tixrobx imbagħad. Jien ma nixrobx alkohol, ma nixrobx kafe laqaste. Nokla d-dizin tal-cards u l-logo, Customize Nation għal-istampar tal-cards u tal-li tejnuna f'kull proġett. Yes. OK Home għall-amara u dekorazzjonijiet, Hansa għall-imbit u CMYK għal-PVC boards u l-lum għanna tutti gusti għat-tizin tal-miliet. Miftuħin mill-8 sa' 7 ta' flasġija. Amazing, għeda. Sal-24 ta' Deċembru, ġifri pitada. Yes. Eh? Orlando. Happy Christmas il-sponsors kolla. Mela, l-isbaħ memorji tal-miliet. Xi memorja waħda li għandkom? Naħseb l-isbaħ memorji tal-miliet jena kull miliet meta kien jasal il-moment biex namlu l-presepju d-dar. Vera? Iva. Top tal-presepju. Mux jena il-papa. Il-papa jagħmel presepju, mbagħad jagħmel presepju d-dar. Xi ġifieri jagħmel presepju mbagħad jagħmel presepju d-dar? Il-papa jiena huwa l-fundatur tal-aqda tal-presepju ta' Malta. Oh. Ma konniex nafa di. Il-presepju tiegħu qiegħed fuq il-bolol ta' Malta. Dal-livell. Nisirek il-king tal-presepji. U mhux king imma. Ma wieħed minnhom. One off. Daw li fissati. Eżatt. Imma mbagħad kien jagħmel ieħor id-dar. Appart il-Christmas tree, da kien jagħmel presepju d-dar u kienet taffaxxinani ħafna jien. Ir-riħa tal-kolla taż-żibeġ tal-mastrudax. Sabiħa dik hija. Bil-gazzetti, gazzetti u jagħmel il-papje maċe. Il-grotta u Il-grotta u mbagħad ibigel noħorġu daw l-istrapasturi tat-tafal, koru ħewda. Imma f'sbieħ. Ta' waħxijiet. Imma U sbieħ. jkollhom dik ir-riħa ta' eluq ta' sena. Nafxettajt. Nostalġija. ċiġmil. U issa tan il-bambin. Issa tan il-bambin. Il-bambin li konna nżejnu d-dar. Il-papa għandu kollezzjoni tal-bambini. Immaġina. U l-papa rrititini bambin. Bambin. Partikolari. Sum daħtu d-dar. Għandaħakom. Dibesaw dil-libsa ħamra u jekk u da. Oh my God, we have a baby. Oh my God, we have a dead baby, il-mara. Ja, għazaw ikunu partikolari ħafna. Ikunu partikolari daw ta' xema. Ta' xema, u. Xar vera dak. Take it away, tela kif sem femu da' Jiswa ta' insomma, imma mbattani għalija ma jiswix daqsda, ma tani tad-dar. Dak iktar prezzjuż. Tani tad-dar xina lija dak. Li konna. Fit fulitek. Iva, imma daw l-irweja. Sabiħ. U fakkartni f'memorja oħra jena. Jandi ġiex memorja. Waħda ta' meta konna nkabru l-ġulbina. Meta niftaħ gwardaroba u nara tikber, għalija ma tkun żgħira daw l-affarijiet tkunu vera maġiċi, taf kif. U mbagħad memorja oħra tinvolvi l-Carlos u l-Rachel tal-V-Squared. X'inhi di? Rachel konna ħobbu, konna super close friends.
U konna ħobbu morna horror films. Oh my god. Ismaw di. U film-li timqaddes, Rachel. Fi Christmas. Film-li timqaddes, One Christmas, il-Carlos ħadni jara sotu jew sotu. So, tu. U Carlos! I mean, What the coffee? U Carlos jibża. You can't say fuck. Carlos jibża ħafna. Ejja, jena jdejquni da. Dejquni, man. Fottejni l-miliet, fottejni l-miliet. Mela jaħdem bil-mid da jitfa wahda ġo għanna banju bis-siringa l-ħoġo għannar. I mean, come on. Law ħagġa film tal-qamel għalija, jistajdu li la story value, like, whatever. ħarġu xi 8 u 9. Eżatt, leġermu. Sharknado, għatsmajtu bi. Sharknado, għatsmajtu bi. Għajdu l-premessa f'sentenza. Dan xie 10 minnu, ma f'kemm hemm ħafna. Dan il-premessa tal-film huwa dan iċ-ċikluna u cyclone jiġbor xeba sharks mill-Atlantiku jitlaqhom ġon of city. And it starts raining sharks. It's crazy. And so tornado Ta' sharks. so Sharknado. I mean, kemm għandek flus xtarmi u dik tweġġani. Ġani, għaxek nibda għajnajt Madonna daw l-Amerikani. Aħna biex namlu filma u Malta. Kolla ħsieb u Irrit imbieħ ostra Memorja tal-miliet, guys, intom it-tnej. Memorja. Ibdin tembe. Jiena il-memorja tal-miliet hija dejjem min-nanna. Jiena nanna tiegħi kienet tħobb il-miliet ġifieri b'mod inkredibbli. Jiena nanna kienet tipprepara l-ikla tal-miliet tibda minn Settembru. Tikteb u jiena nanna mietet 25 October 2019 u kellha d-dundjan ordnat diġà. Għasek kienet, jina lija il-memorja in-nanna hija l-miliet, ġvena l-ikla tal-miliet, li says Black Extended Family, ġurnat emmek. U l-isba ħaġa kienet li konna nordu kollha emmek il-kuġini. U la-dan u muem. U dik kienet xi ħaġa plus illi nemmen illi l-isbaħ memorja tal-miliet ħad tiġi dis-sena. Għax huwa l-ewwel miliet ta' ġużi. Ġifieri I'm very, very looking forward. Biex nagħmel l-ewwel memorja. U Father Christmas u hekk. Importanti. Mela. Se tagħmlu. Hopefully jemmen fih. Mela ma minnu l-avvamata dużajra. Carlos, inti għandek? Jena, il-miliet l-istress, jena kont għamilt ħafna snin The Grinch. Fej kont Pero dejjem il-midġabni l-ura. Nitkellem ġol Mike flok ħdej. Nitkellem ġol Mike, mela. Le, jena kelli, għaxina kont vera privileged childhood. L-ħagġa kelli n-nannu tija jena kien jilbess Santa Claus Birkirkara. Kienu letterament t-tfal ta' Birkirkara, kullħat lilu jafu. U jinkon narfu, għaxu kellu għazzaw. Il-laħwa. Darba niftak, u di għandem, jen taf kem kelli ġi, forsi kelli 5 jew 6, ta' Kif tibqa tiftakara? Imma dik niftakara. And that's one of the nicest memories. Niftakar ngħidlu, inti nannu leli. U da ġarlu l-orla, jgħidlu għandek dijek. That's one of the nicest. Umbat għanna tradizzjoni li bit-taħwit kollha li ġara u bluġiħ kollu t-taħwit taħajti għamilt ħafna taħwit. Għanna di tradizzjoni aħna, Christmas Eve dejjem niltaqgħu l-familja tan-naħa ta' mistana bit-tifla hekk u dejjem niftħu l-rigali. Jiġi xiġri u naħseb dik l-ħaġa li vera żammejna through all the years. Għaxan kall-lunch li għamilna ħafna minnu. Mawx isbaħ mill-imħabba. I think Christmas is Christmas and there's so much. Għaxan miktar, hemm ħafna iktar. Jiena Christmas dejjem ġabni lura. Kif ma nintalqux kollha fl-imħabba homma? Dik kont se ngħidlek kemm naħlu ħin. Kemm is-sabiħa l-imħabba. Għamin jekk ma naqbilx. U spiċċajna, Allah ħaresqat, jekk tispiċċa. You know, I mean, why all this hate? Jekk jiena, per eżempju, ġibt tifel, jew ġibt tifla, jew kellna tfal flimkien, jew, I mean, at one point, we loved each other. Biex inti tagħmel baby ma xi ħadd. Żgur ħabbejt. Żgur. Kemm xi ħaġa żgur. Kemm xi ħaġa żgur. Mhux bil-fors. Xkun hemm każijiet. Imma nafx qed tajt ana 100% naqbel mal-punt tiegħek. Għax qed nitkellmu fuq l-imħabba. Ekku. Eżatt, għal-ġitt hemm każijiet illi naqbel miegħek illi għal-ġitt ta' tfal. U jiena hemm każijiet illi ma nemmix li billi tintalaq l-imħabba titil kulħadd f'ħajtek. Ġifieri tkollok clear boundaries li isma' jien inħobbok mill-bot. Ma jridekx fajt, nirrispettak, imma li ma żommx dik Rispett. Graġġu Għadju graġġ. Le, rispett. Odju kelma kera. Ħafna. Imma, kera, ħafna, imma. Għaw ħafna nis li they don't know how to deal with it.
kont ma jafux ġifieri li jispiċċaw u tispiċċaw. Stja l-odju Ember, Soħroġ il-ħdura u hekk. Jiena, Ma jistax Go for it. ninsuhom il-karti Jibsa. għax qed nitilqu. Gas down. Buzz. All right. Ana qadib sewwa. Ejja. Nara minn saqsija di. Saqsija l-Carlos. Ejja. Li ma telfa kienet l-aktar diffiċli u kif irkuprajt? Li ma telfa? Di faċli għalik. Li ma telfa, Carlos. Hemm mistoqsijiet nista' nirrispondihom jien. Carlos, di li ma telfa kienet l-iktar diffiċli. Li ma għalik. dak Tal-Ivaj. Ma dika qas nibdew. Mux dik li Dika l-ikbar telfa qatt kelli f'ħajti ju. il-kelb. Il-kelb tiegħi. Qatt ma rajtu jibki daqshekk. Xaru nofsilu, qatt ma kpejt jien. Carlos biex jibki vera diffiċli, ma ġimma ġimmatej. Basti da. Għax jina ħajkom, il-kelb tiegħi kelli razzjoni vera diffiċli miegħu. Ma dal-bastid ġibtu. Love hate relationship. No, love. No, pure Ma kien love. diffiċli bħalu. Imma u kien jien. He was me. He was fucking me. Dan ħares lejn għajdu. Skandal. Jalli balinta għanna niftemu jina u int. Ok, jattit lint jina u int niftemu vera. U kien, nara, meta ġibtu jien kellu just 6 years. U l-kelb tiegħi Wolf. Okay. Tara Wolf, he's a big wolf. U kien beaten, kien trattat ħażin ħafna, u kien feroċi. Allora, u kien letteralment tamillu hekk. U Levi. U jqodlu hekk, u li kellu ja bastid, kellu wiċċu vera gustus. Meta taraħ tajt, kull min kien jgħidli, in-nies jiġu fuqu. Oh, what a cute doggy, what a cute doggy. Imbagħad jagħmellek waħda, jorek snienu u jsir ix-xitan. And if you're not fast enough, jekk ma daqshekk toħodha jekk tara idejja dak it-tas. Istra vera. Kolla punti idejja, imħabba fih. Emma because of that I had to really work hard. So I gave it a lot, this relationship, tajt ħafna. U sirt inħobbu ġifiri, u issa mitli għanna, u mitli għabbasti dek out of the blue. One day he's okay, the next day I took the nizel, u putela. Ġibba taħtont il-tabib. Letteralment. Biex nfejqu ħadni. Eżat, biex nfejqu ħadtont il-tabib. Għalla ma għalli dana, forget it, għalli dana, he's done. Għatlu ġibi, he's done. Mamma mia. U laqqas tisma jek, kħedġi laqqasam, xej. No, xej, sal-axħar. Gwerrir mal-vet. Sal-axħar, men. Ġibi, ħanajlek kem kien gwerrir, jabbastid. Meta il-gvet, prova jollih biex jihdu l-operating table, għatlu sma, għatlu I'm not gonna switch him off. Għatlu is there something we can do? Għalli nistaw n-operaw, għalli chances are it's cancer. Għalli Mike għalli we can actually help him with drain him, għax ta' kien tafaħ bid-dem, kellu ħafna ħesil. In the last few days, insomma. Għatlu le, għatlu I'm not gonna switch him off, għatlu dal-dana għanna gwerri, għatlu there's no way. Għatlu I cannot do it. On the day, imar biex jiġbru. Ħarju taf xamil, għal-kelb kien fucking zgur miġuħ, kien bwika għanna. Dar biex jgħidmu, men. Balli Nara kemm baqa. U hekk għatlu tlustja liva, anka u hekk. Come on, qed jipprova jsalva hekk. Imma meta mietet ngħidlek, u għadni sallum, għadni sallum ikom ġranet illi tħol id-dar, inkellmu, Levi, Levi. It's painful. I think that is the biggest loss I've experienced in my life, to be honest. And I've experienced other losses. And u meta ngħid, imma da kelb, men. Għamil tlift il-nanna, tlift nis li vera viċini tijaj. Imma da. Il-bond. Mit-tifel, jisu t-tifel tijaj. Unħobbu ġifiri. U marriċ kelb ieħor għax marriċ. Taddi minn din l-esperienza. Mux għalek bis, għaxu, Għaxu. Ma għadu kmini. Ekku. Issa naf xieġri within the next year or two, ma lissa marriċ kelb ieħor. No fucking way. Għaxu, Kien karattru, kien wild. Thank you, Carlos. Vera, Demek ta' mill-lidi. Ma vera ek, vera. Għajdrom tiftaħni, għalla dakka. Il-bira għamlit li għadam badna jidilkom storja. Mela. Ludwig imħasseb, ma ħanamel il-mention sa' kem taħseb l-istess. Mela, nishtiq nir-ringrazzja lil Fjord Vita. Thank you for making my year much better. Oh, come on. Lourdes Opticians. Talġen, yes. Country Terrace, restaurant imġarraw dex li vera tajjeb. Yes. U veduta vera esperienza. Uġvera. Kemmi esperienza sabja, ġiri mort. Esperienza stra tal-ġen. Vera. Naħbat miegħu jena. Għalix. Per eżempju, jenna l-imbit, ma jmux dak. Dak irrit.
Pera. Imma sabiħa. Qed jagħmel kif tikol. Tħalli lilu jagħmel, tħalli lilu jagħmelu. Mela, online intimates li għandhom minn kollox prodotti naqanoti, għandhom prodotti wkoll pie moisturizer, għal-wiet, skincare. U jekk tużaw il-code take 2 kollox żgħir għandkom 10% off fuq xirjiet ta' over €20. U cheap trolley basically inti tagħmel ix-xirja, jażlu l-prodotti minn Pavi, Pama u Greens skont il-prezz. U supermarkets oħrajn jażlu l-aħjar prezz. U jġibulek l-ordni d-dar. So you're getting the best possible price. U koll jekk tagħmel code take tuħu €2, inqasek €2 mill-prezz. Fuq l-ewwel xirja. Mela. Ġiblek ix-xirja. Mela. Cheaptrolley.com. Iktar prezzi twerti. Eżatt. U ma jaqbdu għandhom lista ta' supermarkets, jikkomparaw, per esempio, xtrajt dan inti, jikkomparaw il-prezzijiet kollha, u l-inqas wieħed jornalek lilu. Cheaptrolley.com. Għarret, you're always getting, dejjem tuħu laqwa prezz fuq kull item. Tajjeb, ħafna tajba. Inti għadek tagħmel online kollox nagħmel. Dejna nixtri ħafna online. Jiena nixtri ħafna online, mix-xirja għadni nagħmilha jien, nixtieq neqleb illi nagħmilha online. Franka. To be fair, sera l-iktar, fis-sens. Le, trust me guys, għalbu online. U jena tfal. Anka ma' George. Mela, u l-ħessin traffic. Let's get this. Jena namela fi supermarket bis. Meta it's an outing with my partner. Imma m'għandek xans imur waħdi. Jena aħna għandna bżonn. Online, uħu pjaċir fis-sodda. Tirranġalek ħajtek. Li l-order tibqalek hemm. Dem iż-żej. Mela xoqosni, diġa għandi dik, ma mxal fejn il-ġimgħa. Illallu ta' qabel. Tajba. Online, guys. Aħna, l-irġiel, mela. Yes. Mara ġibek. Mara kollox. Mara ġibek postok, man. Mara tagħmlek jew tkissrek. If you're lucky and you found the right one, Avolja kontant najdu l-ewwel biex ma mhux label sewa Imma karatteristiċi ta' mira fl-oħrajn, imma ma taraħħix fik. Question. Inna ħasaqsija. Mhux li ġa saqsewini. Id-risposta tiegħek kien self-control. Self-control risposta. Avolja ħafna affarijiet oħra. Ħafna self-control. M'għandix self-control. Jiena naħseb karatteristiċi loġbuni. Go for it. Tlaqna. Unseba vera diffiċli di. Kif, mela, per eżempju, qed nisma' Ludwig jitkellem, per eżempju, kif Ludwig jitkellem fuq nifsu. Jiena, per eżempju, nintaqa' ma' nies fitri u għajdu li, per eżempju, jiena nafek x'imkien. Fakkarni fejn, mhux se ngħidlek l-inkanta. Le? U mhux għax inħossni ħażin. Għax jgħaddu li ħafna ħsibijiet, nidher li qed niftaħa. Eżatt, bħali, eżatt. Nidher li jinkiesħa, nidher li mela ħer ma ngħidix. Jaslu għalija. Imma mbagħad hemm problema. Għax jekk imbagħad ħallihom ma jaslux. Should I tell them? Eżatt. What do I do now? Ommi, per eżempju, palissa vera, jien per eżempju x'saqsini, per eżempju, kif inti orrajt, ngħidlek orrajt, mhux ħażin ta'. Int kif int biżi bħalissa per eżempju, qed naħdem fuq album ġdid, vera tnu pjaċire. Nibda ngħid imma jiena ma nistax inżomma dik il-sejna persuna, vera nħobb nitkellem, jiena nkun bil-qeda hekk ma tkellimniex inkellmek jien. Imma meta tiġi biex nitkellem fuqi, ma tantx niftaħ. U nibda nisma' ħadd, nibda ngħid issa dik ma stajtx pereżempju għadt li bħalissa. Pereżempju qed ngħidu x'nammira. Pereżempju jien dak nammira fik. Għala. She can manage to istra naħseb waħda mill-ftit minna l-artisti illi she keeps it compact u għalija. Imma l-fat li jista' tieħdu dak l-ispazju importanti. Yes. Mhux għalhekk qed ngħid nammira. Jiġifieri, ma jien qed ngħid li inti tkun kapaċi tagħmilha bażla. Ekku. Nista' nerġa' nissuġġeri. Vera. Li nħobbok tliet darbiet fil-mera kull filgħoda. Ma nistax taf kif ngħid. Għas il-mara jien ma nasar istjax tant insiba diffiċli biex Vera? il-kelma nħobbok. Vera? Istja vera nsiba diffiċli. Le nafxek tajt, jien nifmek. Ma sax tajt għal-kulħadd. Ħanorik, imma tajdi. Tanti kelma importanti. Le jien ngħidha Jiena ngħidha. L-ar meta per eżempju jarfuk u ma jarfukx. Jew jgħidulek xi ħadd ieħor. Kif ħanajdlek? Rud!
Faniello! Jo, per eżempju, kem ħadna pjaċir emmek u jina. Iva! Lej, bħin najdilom. Il-biraħ konna emmek. Mux jien, un batal minni. Lej, najdilom. Dik verata, kem moġbitni dik il-bicċa xogħol jgħamit, dik verata, mux tijaj, ma verata jibba. Bib tijaj. Ma jkunumx. Jiena ġili meta ma jastux għalija mbatt nejnu, ma xibdew, per esempio, tirrexta. Television. Ma rajtekx il-bira. Konċaw il-bira, mbatt tajda. Jina, ma jħosni vera. Ħażin. U mux b'sens ħażin ta' imma għax ġenwinament nistħki, mux b'sens li nistħki dak li qed nagħmel. Isek you are blowing your own trumpet and you don't like it. Jina nkanta. Fakkarni xisma, ngħidlhom ismi, mel inti. Dik inti li tkanta beda. Biex kont mal-mama. Kont mama. U konna viċin dar tiegħi għal-Balzan. U insomma toħroġ dil-mara. Għalt li important kelmek. Għattila, mela le, jena sinjura. Għalt li, għat għalulek. Għalt li, inti tiġbaħ ħafna Rodrik. Rodrik minnu. Għalt li, Rodrik. Li kanta. Rodrik. U tanti gustajta. Illi bajta d-dej. Ma t-tilix. Sewa, mela, smajta. Iva, t-tilaj xebħuni ħafna mea. Ma li t-lana l-mawalt li għaxix ma t-tilix. Għattila bdejt nikkustax ġenwinament. Bdejt tgħid li Iġifiri dejn, b'xi mod għanda grazzja lejlu. Ma Rodrik għanda grazzja. Għanda grazzja, eżatt. Imma mussen istjaħas. Ħatkissirla dak il-moment. Tannejk il-limbat ħana ġiġrilu għaxinu għaxħan. Eżatt. Dik laħ. Stajta di. Għatti xebħuk għalt li ma Rodrik. Ġajja sabiħa li jiġu fuqek. Tanti għaxa sabiħa li jiġu fuqek jgħidulek. Kem toġobni u U sabiħa ħafna. Jieni miss, u jiena ħana għamela differenti mis-soltu. Għan biddel il-mistoqsija. Għax il-mistoqsija li ma mużika tqiegħed fuq il-playlist perfetta seduzzjoni. Għan saqsija l-Lemberu Ludwig, għadġ kantanti, u rrit ngħidilhom biex jikantaw ili. Ġifiri, li ma mużika jien naf jekk titfa' Tajba dil-mara. Fojra Roman, Tajba dil-mara. Jiena minn fuq xara bank ta' ġejt ma' Peppi. Mela, naf, waslu d-dar, il-partners, preparajtu l-mejda, bil-candlelight, u ħatitfaw il-music. Ta' seduzzjoni. Ta' seduzzjoni. Ma ħaniklu. Għaxek ħanik. Għaxek stejna l-mejda biex niklu. Tkun naq differenti. L-ewwel li kell. L-ewwel ħatiklu. Mużika. Isma ironikament. Mela spiċċali kell u tixtieq iddaħħal fil-mood. Ironikament xini? Ironikament jiena meta nidħol l-karozza, per eżempju, ma nismax mużika. Jien tant ħajtija bil-mużika li fil-momenti ma nismax mużika. Laqas dak il-momenti? Le. X'isma? Le? Xej. Eżin ma nisma' mhux maqsiġinja. Taf li inti naturali li nisma' mużika, ma nafx hekk inti xbali. You are guys, kull musician li ġijaw saqsejn id-domanda, hekk qalek. Mhux vera. Christmas per eżempju fil-għodu, jiena jkolli dak il-ħin ta' fil-għodu, jiena unkmini mal-ħamsa nkun imqajjem, ġifieri, nagħmel kafe, mbagħad nibda nipprepara nofs il-lunch, għax tat-tifla mbagħad tagħmlu sera li dejjem tbiddel. U fi żmien miriet ikolli daw il-carols ta' Reo Conniff. U noqgħod nismagħhom qegħdin fuq Spotify u hekk. Però għall-mistoqsija tagħkom jiena no. No. X'jiena l-mara fan ħafna ta' Rod Stewart u ta' Tom Jones. Meta kont iżgħar, kien ikun hemm l-album ta' Xadej. Kanta għanna bieċajiet, Per eżempju dik. Kanta. This is no ordinary love, no ordinary love. Umbad, zmin ta' naqa ġen f'periodu ta' ġen f'ħajti. Kien ikun hemm dal-istja album ta' Asher. Kanta
Jina naħseb il-mużiċisti u kol ħagġa oħra għal-fej, f'momenti bħal daw, ma jużawx mużika, kifu jien, mużika. Jina t-naħseb, xkiet kanta l-mara, per eżempju. X'tonalità tuża, x'timberet tagħmel. Tempo, tajt kifet kanta, tajt lejf tkanta ħek u nintilef vera, nek namlu kieku. Jow tibda tagħmel second voice. Kanta maħħa. Lud, that's not the melody. All right. Et namel, you're ruining it. Don't. Carlos, inta għandek diska ta' seduzzjoni. Kanta ħili. No, le, jindarba għara, l-iktar, the closest li għadġejt għal diska ta' seduzzjoni. Kantaħħa, mux tajda. Ejja, il-refrain. Beverly Craven. Ejja, kanta. Promise me, tiftakru għaw? Promise me, you'll wait for me, 'cause I'll be saving all my love for you. And I'll be home soon. Eżatt, vera, mux inkanta maħħom. That is the closest one. Ja, mux kanta maħħom ikolla kaptit. That's the closest thing għad kelli. Imma mandi. Corny u cheesy. Imma, dak iżmin kont corny u cheesy. Anzi, l-lum. Inti miskar. Lud, inti nisma tfal, muror, forsi nistruħu ftit. Jo, nibdew film. Liġi serious il-film. I know the feeling. Ejja, Carlos, għandek ta' Christmas? Le, m'għandix ta' Christmas. Tidu l-mor tal-Christmas, jow? Tal-Christmas. Hop tal-Christmas. Għandu tal-Christmas tajba, guys, istara s-tissa għonda il-lust, laqqasna fin fejġi. Ejja. Mela, il-meħassasi għal-kulħat. Mela, l-rigal li għat lajt u xamil dbiħ. U di tatunna ħabiba tagħna Tiffany. Tiffany ġiet għamenni l-intervista, Carlos għamil l-intervista speċjali li għed tidher fuq Patreon, għaddit minn storja ibsa ta' violenza domestika. Thank God sabet il-kuraċ u s-saxħa li toħroġ minna. U ġifta mamana. Toħroġ minna. Edda fuq Patreon. Thank you, Tiffany. So, ħanerġ najdilkom. La-rigal. La-rigal li għat lajt u xamil dbiħ. Min ħajibda? Ħana dikom jien. Jena, aħna New Year's Eve. Għaw New Year's Day. Jekk ikun misnant il-mama għanna dill-loba. Fejn kull ħadd irid iġib a recycled gift li inti tajt jodda xitzok tawni. Tifimni, tirrepjaħ sabiħ. Ġili jekk ikun zaħir tamlu kaxxa kbira, u hekk. U tini għal-loba bid-dajs iġib, jekk iġib double. Jekk iġib double, per eżempju, tieħu rigal, tagħti rigal. Ok. Tagħti rigal. Carlos, tażel rigal, u tażel rigal. Il-loba tispiċċa illi inti tipprova tbella l-rigal. Bella l-rigal, kemm jista' jkun. L-ħaddieħor. Ġifieri dan. Di tajba din-loba, bro. Di tajba din-loba. U din loba tal-familja di. Nice. Daw kollok da tip ta' rigali. Da tajba. Per eżempju, ħaċ il-blajt xi wieħed x'kanna? Ta' kellna l-listja. Konna għalajnijom mant xi tzijiet. Mant tzijiet tal-papa. Daw. Jekk qed iseguna nsellmulhom minnaw. Ġifieri daw saru jafu l-ħan iż-żewġu. Allura taw par lili daw l-istja gandlieri tagħmel ix-xema ġofihom. Kannella tal-waħxiet. U out of all colors, ta' kulur kannella tal-waħxiet. U di ġifieri dan ġifieri saret is-sena ta' wara id-daħqa kienet illi uħti għamletom ukoll. Xiġi. U bela ħommissi, da bela erba. Kella wkoll. Two sets. Illa kull waħdek. Muħti għamletom. U isma' ma regolajt tiżommu mut qegħdhom fid-dar bil-fors? Le, tittoħodhom. Issa Sa tittarajti x'għamel bihom. Ma jinteressanix. Allora missieri, jew ħodu li dal-imbarazz li daktum. Jaħżer. I love it, tajba. Għandi madonna rigali. Ekra. Jiena darba kont lajt niftakar cake u kien expired.
Kien kont practice, kont teaching practice. Kont għadni prattika. U niftakar daw il-parents meta tinti tkun studenta, ħafna minnhom jaraw ekstra, xiru dadu teacher. Dadu l-elezi, un bat student teacher tinserta fil-Christmas. Tija xaħġa, u niftakar kienu tawni dal jisu panettone cake, insomma, u kien b'expiry date, veri laqqa stajt najt ma nħobbux. Unsob li kienu għalaw huma qabel, jow sena qabel, ma ħadu, sarru ġem id-dar, għallu stantu għada. U ma ċekawiex expiry date. U niftakar, ovvijament, rmejtu. Ma dik kont ħatta bi kbira, niftakar. Kont ħatta lija, kont iżarta. Għax kont għad is-santa. Taf gibu ma. Niftakara ċara. Non mandiċ, Karl, ent għandek xi wieħed. Jena mandiċ wieħed as-saċ, ma niftakar episodji ma kont tifel żgħir. U tifel, taf kif nu tifel. U dak jena għandi 8 sijiet. Għax mis-siri għed intimin aħwa. All right. 2 girls, pair boys. U ovvjament il-boys bdew ġibu tfajli id-dar u jien kont l-ikbar, dak iż-żmien kont l-unika neputi. Allura jiena kont king, fil-fokont titini regali. U jħasa darba ġiet Anti Rita, hija kienet li bbazzat il-mara tank il-Mario, u dik kienet l-ewwel darba li diħla d-dar kont għadni kif qed insir nafa. U ġiet ferħana u tabiet li dar rigal, inta post, tifel post li kont. U bad dar rigal, għadu r-rep jgħadda, da soft. Velejta. U miskina, u għadda we're very close, she's awesome, imma jes, konta xej stronza. Isma, mux gravi daqsan għalis mifsuk li għattaq tal-program palissa. Li rajna filmat taħħa tal-proċess. Ija, tal-rigali, tal-proċess. U tajt, xirtna. Dandi bħalu, xaħġa. Dandi bħalu. Dandi bħalu. Vera. U bad għalu la le. U għalu la le, mux eżat bħalu. Iva, eżat bħalu. Eżat. Eżat. Il-pupa sabiħa, mux da. Da xie ġojjell, Darba ta' l-istess, da' it-sijiet. Rit, action figures ta' WWF. Il-Hulk Hogan u għek. Il-lum nġemaħħom jien. Min kont hop? Kull tifel iħob il-Hulk Hogan jew l-Undertaker. L-Undertaker anke fi żmieni. Macho Man, Randy Savage. Ma Hulk Hogan. U da Hulk Hogan. Imma da, inti tkun tifel, ma tkunx taf kemm huma. Daw kienu 20-30 li Maltin għal dak iż-żmien. Insomma, u daw għalu li s-sandek il-itzijiet et għawelda, għalu li ftakarna u xtrajni l-ek dan u jisom xtraw li wrestlers. Isek xtrajtom minn temu. Allura jena minn għalija iġifiri ħaniftaħ unsib il-Hulk Hogan. Il-verżjoni temu. Bisem. U ċiġi dan. U bajtek. U għalu li, oċbak, għatlu, taminu. Għax it-tfal innoċenti u it-tfal jikxfu. U laqrax għalu li ġibni l-ek dak. Jaħasra minn u għalihom ħasbu li għamlu. Isma, wasalna biex nalqu. Vera. Il-nasatek. Kon sanajt, naddu messaċ għal-miliet, naħseb importanti. Ej, all right. Għaddu messaċ dal-waqt. Kem fadallu l-miliet, ejdin? Mela laħan għaddu messaċ għal-miliet. Għal darboħra. ħanu midjaruħi. Ejja. Proset. Barnuza. U għabel naddu l-messaċ, għaw, guys, jek tidu tiġi taraw l-stand-up comedy ta' Matthew. Disan Sultana Show, li ħajkun fi frar. Ekku. Ticketmonti.com. Vera tajjeb, 18+, Mela, yes. Guys, thank you very much. Jek titkaza tiġix. Thank you very much tal ġejtu. Grazie lilkom, vera kien ħadpjaċi. Nitkellem ħafna. Illi nafkom il-mallumek, vera. Vera ħadkol ħadpjaċi. Immens ħadpjaċi. U kemm intom? Deep iċċajtajna tħaqna. Kemm intom nies intelligenti, profondi. Yes, I really vera ħad gost. U vera loving, nħoss ħafna. U kienet vera komda. U kont għamiltuna vera komdi. I'm happy. Ħafna. Vera ħadna gost. Immens. U guys, stenna staċċal miliet, Karli. guys, Merry Christmas, il-kulħat. Dik il-messaċ tijak. Minu Short and sweet. Ekwib dal-Christmas. Ibda bil-messaċ tijak.
Il-miliet it-tajjeb lilkom, lill-familji tagħkom, guys, l-isba ħaġa fil-miliet li għal ftit ħin ngħixu f'din l-idea illi hemm l-imħabba kull imkien għal kulħadd. Nara għejxuha, ħudu gost biha għax ħatgħaddi imma l-menu għal da żmien ejja nużżuha. Merry Christmas. Irgaqaw kif tajt il-Christmas naf li huwa tal-familja u biex nkunu imma minn inħobbu, imma ngħid ukoll dis-sena forsi tagħti rigali lek innifsek, tagħti l-imħabba li lek innifsek ukoll, speċjalment jekk int persuna li ssiba faċċa ħafna tkun hemm mal-ħaddieħor. Imma mhux għalik. Dis-sena kun hemm għalik innifsek. Awesome! Jina naħseb biex inkomplu ma dak biex inkomplu ma dak illi bdejna għedu l-ewwel naħseb jena importanti illi f'dan iż-żmien inwarbu l-odju, inwarbu il-selfishness, l-egoizmu tagħna u speċjalment fejn hemm it-tfal, nġibu tfal iċ-ċentru u l-ewwel qabel kollox. Proset, nice. Jiena nixtieq il-miliet tajjeb il-kulħadd, hija festa verament sabiħa, ħafna drabi nassoċjaw mal-familja, mal-għaqda, ejja nippruvaw inkluża jiena diħa ngħidha lija wkoll. Nitfgħu fil-ġemp il-materjaliżmu u nifhmu vera x'inhu l-miliet, l-imħabba. U taniqa kbira għal min il-miliet li huwa mument diffiċli ħafna. Għax mhux għal kulħadd hija xi ħaġa vera sabiħa. U nixtieq ukoll ngħid li f'dawn iż-żminijiet tal-miliet niftakru ma' min huwa waħdu. Għaw ħafna nies li l-miliet għattaw waħidhom. Niġbru għommana, tuli mux matul is-sena kollha, ma għal ħafna l-miliet huwa diffiċli. Niġbru għommana, għax għal dak il-moment, ħajħossuhom kif taqbad tajt, speċjali. Diki. U l-ħar ħaġa happy birthday l-Annalise li għandha birthday fil-Christmas. Dika fil-Christmas, guys. Temmen fil-Christmas għandha. Kem number? 31 fil-Christmas. Happy birthday, Annalise. All the best. Happy birthday. Guys, grazie. Thank you ħafna, thank you Ludwig. Minni tajjeb lilkom. Ludwig, grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Cheers, Minant Customized Nation. Mela Customized Nation, ara. Dan il-mag speċjali. Minna musabiħ il-loba fej kulħadd jitlef dinjità. Aw, da sibna ma tantu, ħeda regal, sun protector fil-miliet. Forsi ħajsna, da mustensi, frej. Hyaluronic. Xinu da? Hyaluronic. Ma taf xinu hyaluronic? Kemm għadek żgħira. Issa jkollok li tagħti għaj u tkun taf, eżatt. Gift voucher. Tawara l-aħbarijiet ta' nofs il-lejl. Daħelu, gift voucher man tutti gusti biex tmorti xi xogħol għal-miliet. Grazzi tutti gusti. Wendy għada mara tistenna x'għadni ma nixtiex għal-pipi. Ok, Wendy, ħammorru pipi issa. Etnajdek live on air, Abigail ma narru pipi. All right. YouTube. Dik kemm pasta. Madonna, din mara. Ma titkellem dik il-fħalqa. Almenu għatta bil-Malti, ġil ma stawx jaqlaw li fuq dik ukoll. Hemm xi ħaġa tajba. Jekk niswiċċjaw bl-Ingliż għandna trabil ma ċerta. Grazzi ħafna guys, verħat peċi. Grazzi lilkom, Miliet tajjeb. Sena tajba. See you next year. Merry Christmas. Take-Two jixtieq jirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customized Nation, Country Terrace, Ultimate, Lourdes Optician, Fior Di Vita, OK Home, Cheap Trolley, CMYK.